L-eks Deputat Nazzjonalista Tonio Fenech kiteb email Iebsa lill-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil u l-membri kollha tal-grupp parlamentari. Fiha tefa' dawl ġdid għaliex ma kontestax l-elezzjoni ġenerali u l-mod kif imxew l-affarijiet fil-Partit Nazzjonalista taħt it-tmexxija ta' Simon Busuttil. Saħansitra wasal biex qal li ma kontestax l-elezzjoni ġenerali għaliex irrealizza illi li jikteb f'gazzetta kellu iktar saħħa milli kieku baqa' fil-grupp parlamentari Nazzjonalista. Fl-aħħar 4 snin il-Partit Nazzjonalista kiseb arti kif isikket lil dawk bi ħsibijiet differenti, mhux bid-dialogu u l-konvinzjoni, imma bil-manuvri li jipposponu id-diskussjoni, kiteb Tonio Fenech f'email li l-kontenut kien ippubblikat b'mod sħiħ fuq wkoll. Żied li kien hemm drabi fejn il-pożizzjoni tal-partit kienet ikkomunikata bit-tħabbiriet fil-medja li ma kinux diskussi mal-grupp parlamentari. Min hemm il-qudiem Fenech kiteb dwar diversi temi. Qal li qed jikteb f'isem nies li għandhom il-ħsieb li jkomplu jivvutaw għall-Partit Nazzjonalista dejjem jekk il-Partit Nazzjonalista jrid il-vot tagħhom. Ta' kuljum niltaqa' ma' nies li jħossu li din id-dar insterqet minn għandhom, mhux b'xi proċess demokratiku, imma b'ċaħda ta' dak li konna hemm għalih, inkluż l-iktar valuri bażiċi għal Tonio Fenech li kiteb li l-partit qed jagħmel numru ta' żbalji. Tkellem dwar il-vot Kristjan u kiteb qed nikdbilkom għaliex il-partit ma jistax jaffordja jitlef dan il-vot u hawn fisser bħala fjask is-sitwazzjoni dwar il-vot fuq iż-żwieġ bejn persuni gay. Ġibtu il-partit f'sitwazzjoni ta' telf biss u ħafna minnkom lanqas biss tarawha, kiteb Tonio Fenech b'ton aħrax. L-ewwel nett qal li l-partit kellu jkollu diskussjoni dwar jekk jaqbilx mal-liġi, iżda dan ma sarx għaliex ħaseb li se jkun hemm biss bidla fl-isem. Tonio Fenech qal li l-partit iddeċieda li jippreżenta 80 emenda, imma fl-istess ħin jgħid li se jivvota favur. Qed nilagħbu f'idejn Joseph Muscat għal Tonio Fenech fl-ittra tiegħu. Tonio Fenech innota kif anke fid-diskussjoni fil-Parlament kien hemm il-konfużjoni. Qal li kien hemm min apoloġizza għal vot dwar l-Unjoni Ċivili u min qal li ma jaqblux il-PN għamel ħażin meta stjena. Innota kif kien hemm appelli ta' deputati li ridu jivvutaw skont il-kuxjenza u kif il-Partit Nazzjonalista qatt ma seta' jidher konvint fuq il-liġi meta dwarha ippreżenta 80 emenda. Meta rrifera għall-appell biex il-Partit Nazzjonalista ma jinqasamx, qal illi jekk aħna ġenwini dwar l-appell biex ma jkunx hemm qasma, it-triq qudiem hija l-kompromess u mhux l-impożizzjoni, li qal li hemm aktar nies pared bin vassallu. Tonio Fenech qal li hu qed jikseb b'intenzjoni tajba u żied li dawk li ma jridux jagħtu każ jaraw huma. Good luck għalilhom Fenech li żied jgħidilhom joqogħdu jieħdu pjaċir f'idejn Joseph Muscat. Hawn temm appell biex jagħtu każ kull vot. Li sħiħa kienet żvelata u hija ppubblikata fuq wkoll.